għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu għal-għedu u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għan-nies tat-Turkija. Nitolbu għal dawk li qegħdin ibatu minħabba l-gwerra u t-terremoti. Spiritu Santu, nitolbok sabiex tgħinni f'dak li għandi bżonn u ilni nitlob ħafna. Għalhekk nitolbok sabiex inti tinżel fuqi u tagħmel ħwejjeġ kbar. Inti taf x'għandi bżonn u x'nixtieq, tħallinix waħdi nitolbok. Ġesu, jiena nafda fik. Nitolbu għall-paċi fid-dinja kollha. Nitolbu għall-familja tiegħi u għal dawk kollha li qegħdin ibatu. Nitolbu għall-Grace u għall-familja tagħha. Nitolbu għall-persuna li qed tistenna riżultat ta' intervju għall-xogħol. Kristu isma' din it-talba għumli. Nitolbu għall-mara x'għaddejja minn tensjoni qawwija u għandha ħafna nervi. Nitolbu għat-tifel. Nitolbu għall-raġel sabiex jaqta' l-vizzju tax-xorb u għat-tifla tiegħi biex issib it-triq it-tajba u tkun il-bogħod mill-vizzijiet. Nitolbu għall-uliedna u għall-uliet uliedna ħalli dan ir-randan imqaddes jersqu lejn Ġesu bil-qima u jintrabtu miegħu matul ħajjithom kollha. Mulej, isma' t-talba tagħna biex uliedna ma jintilfux. Nitolbu għall-mara x'miex torqod bil-lejl. Nitolbu għat-tifel biex isib xogħol. Nitolbu għall-persuna li qed tistenna karta li għandha bżonn malajr. Ġesu, nitolbu għan-nepotija sabiex tasal lura d-dar b'mod sigur. Għal huwa biex isolvi l-problemi li għandu, għal hija u l-mara tiegħu, ħnina divina, jiena nafda fik. Ġesu, jiena nafda fik, illuminani f'din id-deċiżjoni li rrid nieħu għal ġid tal-familja kollha, speċjalment spiritwalment. Inħalli f'idejk Marija bħala omna, ma nixtieq xejn iktar milli nibqgħu maqogħdin flimkien u dejjem nersqu qrib iktar ta' Ġesu. Nitolbu wkoll speċjalment tal-uliedi li jerġgħu jersqu lejn is-sagramenti. Nitolbu ħafna għall-uħud li din il-ġimgħa kellhom kawża l-qorti. Għal min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu għal-għedu u ċenaklu ġessu jiena nafda fik. Ibatilna talba tiegħek b'SMS fuq in-numru 79378 76. Ibatulna s-Santa, ritratti ta' anniversarji, żwiġijiet jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jiena nafda fik @gmail.com. Jew inkella WhatsApp fuq 79378 76. It-talb biex jandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisimha għal min tixtieq titlob.